F'dan ix-xar, tittieħed id-deċiżjoni li l-iskejja li jagħlqu. Ħafna pjanijiet jiġu mwaqfu minħabba tixrid ta' virus li ftit konna nafu dwaru. Pajjiż ħih jistaqsi dwar iċ-ċirkustanzi strambi li kien għaddej minnhom. Diversi ħaddiema ikollhom jgħaddu minn esperjenza li żgur qatt ma għaddew minnha. Iktar il-qudiem, ix-xogħol ta' kull min jaħdem fis-skola kellu jiġi adattat. Kull membru kellu jaddatta ruħu. Kull persuna kellha ssib modi differenti kif tgħix il-ġurnata tagħha. Ġurnata b'ġurnata. Kull membru sab realtà li qatt ma kienx qabel. Kellu jaf. Kellu jbiddel ir-rutina tas-soltu u l-ġurnata tiegħu jara hu kif se jmexxiha. Il-fjamma tiegħu nefaħ fija rieħ u ċċaqalqet tant li kellha ssib modi differenti biex tibqa' tixhed. Dik kienet ir-realtà. Iżda l-fjamma baqgħet tixhed. Kull ħaddiem ma baqax f'kuntatt dirett ma' ħaddiem oħrajn u ma' l-istudenti li jattendu fl-iskola. Kulħadd kien fil-proċess jara kif se jkun fl-aħjar post. Ikun sikur u jżomm li l-għeżiż tiegħu sikuri. F'pajjiż fejn kellu wkoll dan il-virus. Kulħadd kien imħasseb u mnikket għal tant imwiet li beda jara f'pajjiżi ġirien. U spiċċajna f'biża' kbir. L-ansjetà bdiet kull ma tmur tikber u kibret tant meta din is-sitwazzjoni laqtet ukoll ix-xogħlijiet ta' familji differenti. Il-futur kien inċert. Kollox kien qed jiċċajpar u kollox kien qed jiddajjef. Il-fjamma bdiet bil-mod il-mod issib ħafna rieħ. Iżda l-fjamma baqgħet ħajja, baqgħet nemnem, baqgħet tixhel. Għal grazzja t'Alla, għaddew xhur sħaħ. U deċiżjoni wara deċiżjoni u realtà wara realtà, f'Settembru kellu jkun hemm l-aħbar li l-iskola kienet se terġa' tiftaħ. F'ċirkustanzi differenti, imma kienet se terġa' tiftaħ il-bibien tagħha. Minn kuruturi battala, l-iskola kellha tinbidel għal waħda mimlija ħajja. Ħajja bl-istudenti u l-għalliema li qattew il-ħin flimkien, f'ċirkustanzi u direttivi li mhumiex tas-soltu. Kull ħaddiem fl-iskola seta' jqum filgħodu għal ġurnata ġdida. Kull ħaddiem seta' jaħdem. Seta' jiltaq ma' sħabu u jiftaħ qalbu fuq kull ħaġa. Seta' jitħaq, jitbissem, jibki, jirrabja, jiekol. Irrott is-salib u jew jibda l-lezzjoni tiegħu mal-istudenti, jew jgħin lill-istudent li ġie fdat lilu, jew jorganizza l-iskola fli hemm bżonn, jew iżomm il-post nadif. Kull ħaddiem kellu ċans jagħti minn dak li għandu. Kellu ċans jinxtel u jiddi. Jagħti dawl il-min jiltaqa' miegħu. Il-fjamma tiegħu ma baqgħetx dajfa għax kellha fjammi oħrajn jgħinuha. Illum ninsabu hawnhekk. Illum irridu nkunu konxji ta' kemm aħna xortjat li ninsabu hawn u għandna ċans li nagħmlu l-ġid. Illum nistgħu ninxtelu u barra li niddu aħna. Inħallu li l-ħadd ieħor jagħmel l-istess bl-għajnuna tagħna. Bħala staff infridna. Imma rridu narfu nerġgħu ningħaqdu biex nerġgħu niddu flimkien għal skopijiet komuni. Irridu nerġgħu nixellu suffarina biex nixellu l-ftila tagħna. F'xogħolna qed ningħataw lill-istudenti. U l-istudenti qed jagħtuna lura wkoll. Qegħdin indubu u nintużaw biex ningħataw għat-tagħlim. Irridu nħarsu li nanfusna ma neħtiġu nagħtu d-dawl. Ningħataw, ninxtelu. Ġieli nnemnu u mbagħad meta jkun il-waqt ninfgħu wkoll b'sodisfazzjoni.